Net News fl-aħħar sigħat żvela li l-Gvern stieden lill President tal-Kummissjoni Ewropea sabiex tinawgura x-xogħol ta' titjib li sar fl-iskola primarja ta' Nadur Għawdex, xogħol illi għadu mhux konkluż. L-informazzjoni li waslet għand dan l-istazzjon tindika li l-inawgurazzjoni hija programmata għal ġimgħa meta f'pajjiżna tasal Ursula von der Leyen se tkun il-mistiedna ta' Roberta Bela biex flimkien immorru Għawdex għal din iċ-ċerimonja. L-iskola ta' Nadur mhijiex skola ġdida u l-inawgurazzjoni min-naħa ta' Abela se ssir wara li sar proġett ta' titjib f'din il-binja. Iżda sorsi li tkellmu ma' Net News spjegawlna li hemm xogħol li għadu mhux lest, tant illi fil-ground kellu jitpoġġa tapit ta' terf temporanju sakemm tgħaddi ċ-ċerimonja ta' von der Leyen u apparti minn hekk fadal numru ta' klassijiet u faċilitajiet oħra illi mhumiex lesti. Fi kliem sempliċi l-Gvern se jkun stieden lill-President tal-Kummissjoni għall inawgurazzjoni li fir-realtà ma tfissirx li x-xogħol ġew konklużi. Intant, waqt il-waqfa tagħha f'pajjiżna von der Leyen se tindirizza wkoll is-Summit Med9 dan apparti li hemm ukoll programmata laqgħa mal-President tar-Repubblika George Vella.